Raġel ta' 52 sena mill-Kalkara jinżamm arrestat brabta maqtili li seħħ il-ħadd filgħodu fil-Kalkara stess. One News huwa informat li l-vittma huwa Joseph Caruana ta' 61 sena u allegatament inqatel btiri ta' senter sparati minn Godwin Xikluna li huwa l-eks sieħeb ta' bintu. Nifhmu li l-argument inqala wara li bint il-mejjet Simon Caruana ta' 27 sena ma baqgħetx tgħix mas-sieħeb tagħha. Il-każ seħħ għal ħabta tal-11 tal-ħadd filgħodu f'residenza privata fit-triq San Leonardo l-Kalkara. One News huwa informat li l-mara fl-aħħar jiem marret tgħix f'kunvent fil-viċin flimkien ma' l-erba' urieda illi għandha minn Godwin Xikluna. Il-ħadd filgħodu il-mara flimkien ma' missiera u urieda marru fid-dar fejn sa ftit ta' żmien ilu kienet tgħix mas-sieħeb tagħha sabiex tiġbor aktar affarijiet personali. Kien hawn li qam argument fil-bitħa huwa allegat illi missier it-tfal ħareġ senter tal-kaċċa u spara fid-direzzjoni ta' Joseph Caruana. Joseph Caruana miet fuq il-post. Jidher li bl-istess tiri intlaqtet kemm Simon f'sidra kif ukoll waħda minn ulieda ta' 3 snin li soffriet ġrieħi f'idejha u saqajja. Ħadd minnhom huwa fil-periklu tal-mewt. Kif ratek il-mara flimkien mal-erba' titfal tagħha telqu jiġru minn fuq il-post fejn irnexxiela ssib Ken f'residenza ftit il-bogħod. F'din id-dar joqgħod pulizija stazzjonat ir-Rapid Intervention Unit li inserta kien qiegħed fid-dar. Kif rajek huwa mar fid-dar fejn seħħet l-isparatura u arresta lill-allegat aggressur sakemm waslu l-kollegi tiegħu mit-taqsima tar-Rapid Intervention Unit. Fuq post sejħet ambulanza li ħadithom l-isptar Mater Dei. L-ambulanza twaslet l-isptar skortata minn żewġ vetturi tar-Rapid Intervention Unit. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija qegħdin jitmexxew mill-iskwadra ta' kontra l-omiċidi mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali kif ukoll mill-Pulizija tad-Distrett. Il-Maġistrat Claire Staffrad Zammit qed tmexxi inkjesta mejjuna minn diversi esperti li hija ħatret.